Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri għamel seduta l-Parlament itellef id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u numru ta' deputati nazzjonalisti oħra. Dan kollu seħ waqt li l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni b'urġenza biex tiġi diskussa fil-Parlament is-sitwazzjoni ta' urġenza pubblika dwar l-aħħar aħbarijiet li allegaw laqat bejn il-Ministru Chris Cardona u l-akkużati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda jidher li l-wib tal-Partit Laburista kellu skopjiet oħra frasu. ħana fżab bħalma fżajt iktar kmini jekk ħajibqgħu sejrin il-point of orders ħanżid il-ħin. Okay? L-onorevoli Byron Camilleri. Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jkun kredibbli, għandu jmuru bħalma mill-Prim Ministru imur. Dak mhux point of order, jkompli l-onorevoli kap tal-Oppożizzjoni. Iżda minkejja l-appell kontinwu min-naħa tal-Aġent Speaker biex ma jinterrompix id-diskors billi qajjem point of order, minflok kompla jwaqqaf il-Kamra bi skuża ta' point of order kontra ir-regoli tal-Kamra. U paċenzja, onorevoli Byron Camilleri, nikkontrollaw bħalma ġbit l-attenzjoni inti għadu kemm irtira. L-onorevoli kap tal-Oppożizzjoni. Innaħa tal-Gvern il-lejla innaħa. Madam Speaker, come on. Darbtej wara xulxin. Hu paċenzja, onorevoli Camilleri, jekk fil-każ il-xogħol tal-Kamra isuha konkluż, tista' toħroġ, ma ġara xejn. Okay? Imma jekk joġobkom jiqfu dawn l-interruzzjonijiet. Irtiraw wkoll. Grazzi ħafna. L-onorevoli kap tal-Oppożizzjoni. Wara numru ta' point of orders mhux flokhom, il-wib tal-Partit Laburista kellu jirtira kliemu. Dan kollu seħħ wara numru ta' oġġezzjonijiet min-naħa tal-Gvern Laburista e kif ma rawx urġenza fl-artikli pubblikati mill-Konsorzju Internazzjonali ta' Ġurnalisti li ppubblikaw diversi stejjer li jorbtu lill-Ministru Chris Cardona mal-akkużati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.